L-imħabba ta' Kristu tħeġġiġna. Hekk jikteb San Pawl fit-tieni ittra tiegħu lill-Korintin. Huwa dan it-tħeġġiġ li jimbuttana biex niċċelebraw it-800 sena mit-twaqqif tal-Ordni tal-Predikaturi. Niċċelebraw dan l-anniversarju b'sens ta' gratitudni lejn Alla illi batilna lil San Dominku, awtur oriġinali ta' kif wieħed jgħix il-voti reliġjużi b'mendikanza u radikalità. U b'aktar umiltà inroddu ħal lil Alla tal-li mexa mal-ordni tagħna matul dawn is-sekli kollha, qawwieħ u għanieħ kemm fl-erf u kif ukoll fil-qdusija. Iżda b'attitudni aktar umli nitolbuh ikompli jieqaf miegħu, janieħ b'vokazzjonijiet ġodda fil-farat kollha tal-ordni tagħna u jkompli jibetilna profeti ġodda fi żminijietna biex bħal dejjem l-ordni tal-predikaturi jiġġedded, jissaħħaħ u jikber fil-fidi. Il-ġublew illi jfakkar dak il-mument tant ażiż meta fit-22 ta' Diċembru tal-1216 il-Papa Onorju III bil-bolla Gratiarum Omnium Mergitori tal-approvazzjoni pontifiċja lil dan il-nefs ġdid fil-Knisja illi kellu jseħħ kemm fil-predikazzjoni u anke fl-għejxien tal-fidi. Il-ġublew għal daqstant huwa mument fejn niġġeddu u nitolbu biex il-familja Dominikana tikber u tiftakar dejjem iżjed dak li San Dominku għamel, jiġifieri li nixterdu ma' kullimkien imħeġġin mill-ispirtu ta' predikazzjoni.